Huma diversi l-intoppi li jiltaqgħu magħhom persuni li jkunu nataw id-dritt tal-ażil jew stat ta' refuġjati f'pajjiżna. Min ma jafx jaqra tabelli fuq prodotti tal-ikel, min ma jkollux idea kif jaħdmu s-sistemi f'pajjiżna bħall-emerġenza fl-Isptar Ġenerali u min m'għandux idea li jeżistu ċertu servizzi. Ikun hemm min ikollu ċertu mistoqsijiet, pereżempju dwar is-saħħa sesswali, li qatt ma jiġu indirizzati. Din ir-realtà ħarġet waqt konferenza organizzata mill-Awas, l-aġenzija li tieħu ħsieb il-kura ta' dawk li jfittxu l-ażil f'Malta. Il-Ministru għall-Intern Carmelo Abela stqar li triq il-qudiem hija politika waħdanija biftehim bejn diversi ministeri dwar id-diversi inizjattivi illi qegħdin jittieħdu. Pajjiżna miexi lejn dik it-triq u għalhekk li tnieda ktejjeb ta' informazzjoni għal dawk li jkunu fiċ-ċentri miftuħa fejn bħalissa hemm ftit inqas minn 800 ruħ. Dawn ikunu nies li jingħataw xi forma ta' protezzjoni jew ażil. L-Awas ittihom fejn jgħixu, ikel, edukazzjoni u tajnhom isibu xogħol. U mbagħad jibdew jintegraw fis-soċjetà. U bejn Marzu u Ġunju ingħataw 180 siegħa taħriġ lill-immigranti fiċ-ċentri miftuħa fuq suġġetti bħal qasam tas-saħħa f'Malta, housing, ħiliet soċjali, l-immaniġġjar tal-flus u l-iġġene. Tkellimna mal-kap eżekuttiv tal-Awas Mario Xkembri. Irrealizzajna l-ewwel qabel kollox li hemm bżonn iktar tarif informazzjoni. Mhux biss lill-residenti tagħna, iżda wkoll il-pubbliku in ġenerali. Ħafna mill-pubbliku in ġenerali ħares forsi b'mod daqsxejn stramp li minnu dal qed ifittex l-ażil, forsi naraw daqsxejn anke minn angolu mhux umanament korrett. Il-Ministru Abela spjega li bħalissa għaddej proċess ta' ingaġġ ta' ħaddiema li kapaċi joffru l-aqwa appoġġ lill-immigranti. Insista li l-informazzjoni hija l-aqwa għodda għall-integrazzjoni flimkien mar-riċerka. L-Awas għandha l-istess ħsieb. Irid ikun hemm studju fuq pre-integrazzjoni u irid ikun hemm il-follow-up li tkun l-integrazzjoni, però dik hija xi ħaġa li tiġi fuq skala nazzjonali.